Nil-għalkom maħna għad-dissensiela ta' skoprejna, illum maħna ħajkonna persona interessanti ħafna, jismu Aaron Schifo, ħajidina fuq post partikolari ħafna, illi jinstab għaw Malta fl-inħawi ta' Siġġiri. Ħajkompli ħajidina dal kollu, entini dal-feature qasir, ibqgħu maħna. Il-Fawara, post fil-limite ta' Siġġiri, Ir-Rabat u ħad-Dingli. Ġo dan il-post insibu l-Kappella tal-Madonna tal-Karnu, kappella li għandha leġġendi marbutin magħha ta' kif inbniet kif ukoll in-nies li kienu jitolbu ġo fiha. Nitkellmu aktar dwar dan ma' Dorjin Baldacchino li huwa l-lim tal-istorja. Għax xiex imbniet hawnhekk din il-kappella, Dorjin? Nil-kappella nbniet minħabba li skont leġġenda marbutin ma' dawn l-inħawi, fis-seklu l-aħħar is-seklu 17 kien hawn nixfa kbira fl-inħawi tal-Fawara. Ġara li waħda mill-sidin ta' dawn l-liqi, ġlorma ċantar, għamlet wieda li jekk l-għajn tal-ilma li għaw taħdi kappella terġa' tibda tnixxi kif ukoll il-ġiebja terġa' timtarab l-ilma, tibni il-kappella. Qabel ma nbni il-kappella, fejn kienu jitolbu qabel ir-residenti? Skont evidenti storiċi li dawn ma tantx hemm kien fuqhom, jidher li n-nies residenti kienu jitolbu far li kien hemm f'dawk l-inħawi. Infatti, skont l-istorja li tgħid dal-inħawi, il-persuni li kienu jmutu f'dak il-perjodu kienu jitfnuhom rip l-għar li fejn kienu jitolbu, li kienet xi ħaġa komuni f'dan il-perjodu. Minħabba li ħafna nies jgħixu fil-Fawara kienu jgħixu għall-plerin dawn l-inħawi. Għaliex għax din il-kappella hija msemmija l-Madonna tal-Karnu? Il-weda li kienet għamlet hemm ġlor ma' ċantar biex jerġa' jagħti l-ilma l-bdioda l-inħawi. Il-Madonna tal-Karmlu kienet hija l-Madonna li għenet u kien hemm devozzjoni kbira f'dan il-perjodu. U hemm ukoll interessanti l-fatt li minħabba li din il-kappella ħallithom f'idejn fratellanti tal-Madonna tal-Karita, din l-istess fratellanti oriġinat mill-Belt Valletta, fil-Belt Valletta kien hemm ukoll id-devozzjoni lejn il-Madonna tal-Karmlu. Fuq il-pittura li nsibu ġal-altar, xi rappreżentaw? Il-pittura da maqsuma fuq erba biċċiet. Għandek il-biċċa fejn għandek il-Madonna tal-Karmlu bil-labtiet f'idejhom, kemm l-om kif ukoll it-tarbija. Imbagħad għandek in-naħa ġiex qaddisin, San Ġlormu u Santa Katerina tal-Alexandra. San Ġlormu ħabba l-benefattriċi u proprjetarja Ġlorma ċantar. Imbagħad għandek in-naħa l-oħra hija Santa Katerina tal-Alexandra. Raġuni kienet li minħabba li hawnhekk kienu mietu qatta tfajliet taħt żmien l-Arab, taħt it-tiran, xogħol mit-tfajliet inqatlu bir-rota u kien hemm minnhom il-tuħ ir-ras li huma simboli ta' Santa Katerina. Taħt nettu ma tinsibu l-fratellanza tal-Madonna tal-Karità bl-emblema tal-Arma tal-Karità bid-dija tal-ostja fin-nofs, ħirġin ir-raġi u kelma Karitatis miktuba fuqhom. Grazzi Dorjin tal-li l-tqajt maħna l-lum u għamiltuna din intervista interessanti. Nil-taqaw maħkom ġewwa l-istudio u nerġgħu u nkomplu nisimgħu aktar affarijiet interessanti fuq din il-kappella. Grazzi, narakom dawat. Grazzi tal-li bqajtu maħna, għanna lil-Aron maħna, xi ħaġa fuq Aron u joqgħod fl-inħawi tal-kappella tal-Fawara li tiġi Siġġiri u xek. Fl-area tiegħu, outside area jgħidu. Tista' tgħid li inti gwida x'tħobb tieħu in-nies. In-nies bħala postijiet li jkunu historiċi li għandna ġorra ħalla, għax hemm ħafna affarijiet li tista' kif taqbad tgħid.
Għast immaġinom xanna u n-nis ġili qasja toka son daw l-affarijiet. Imma nżomma, għaltajt, hemm ħafna stejjers biha. Fil-fatti, ħafna turisti jgħaddu ħafna minn dejha u ma jkunux jafu l-istorja. X'tista' tgħidilna dwar l-istorja? Ifhem, l-istorja hija interessanti għax dik il-kappella l-ewwel ħaġa li ħan nitkellmu fuqha tal-Madonna tal-Karnu mdiet fl-1616. Issa ġiet iddedikata mad persuna mara. Li kien jisimha Ġlorma Ċantar u speċi kif taqbadtejt. Kienet għamlet wiegħda x'peress li kienu għamlu ċertu żmien li ma kienx tnixxi l-ilma, kienet għamlu talba xi kellha ħafna li dawk in-naħati u barra li kienet tgħinni minn ikun ġifieri tal-għeli, ovvjament li jaħdmu farmers u hekk. Kienet u wara li għamlet din il-ħaġa li talbet il-Madonna tal-Karmlu li tiġi, ovvjament, dil-kelma tiġi mill-Madonna tal-Karmlu tal-Belt. Ovvjament, għax il-raġel taħħa kien fissat ħafna fuq il-taddaq iżmien, bekkar raġu. Imma jgħax ħaġa interessanti, jgħax għandek kappella, għandek darżajr ħdejja, u għandek storja tal-leġenda interessanti immens. Issa kif taqbadtejt? Għandek iż-żminijiet ta' 13-il seklu. Għandek iż-żminijiet li mbniti. Mbagħad għandek iż-żmien ta' wara. Hi l-istorja tagħha tmur żmien it-toro. Eħe, u kemm hija li mbniet? Il-kappella mbniet fl-1616 imma l-istorja ta' dawn li kienu żmien it-torok man-Normanni dak iż-żmien kienu jagħmlu kif taqbad tgħid. Fl-1270. Fit-tlieta ta' Marzu jidilli jena kienu qatlu tlieta minn nies hemmhekk, tliet fajliet. Età żgħira età differenti u tlieta ġew maqtulin nagħmlu mod wara 15 bil-ġuħ jew tliet ġimgħat bil-ġuħ joqtlhom jew jaqtawhom rashom jew utuhom bil-ħadid isawtuhom jew kellha jorbtuhom bil-ħabel b'rashom l-isfel dik. Mbagħad wara jsu ma nsemmu xejn, bejrin 4 snin wara u jsu 6 snin, 8 snin sal-1280 kienu qatlu erboħra wkoll li għadhom mitfunin hemmhekk ukoll. Eħe, u fejn qegħdin mitfunin? Dawk it-tlieta hemm forma ta' tliet ġebliet li ma tantx jidhru da' żminijiet peress li għadda dak iż-żmien kollu, imma jekk twiċċhom taf issibhom. Ġifieri tkun taf il-gwida ssibhom. Mbagħad l-erba' li kienu qatlu minn żmien għal żmien dawk l-oħrajn ġew mitfunin iżjed l-isfel minn dik il-Knisja tal-Madonna tal-Karmlu. Eħe, u fl-inħawi hemm iżjed kappelli għandha xi konnessjonijiet ma xi kappelli. Għandek żewġ kappelli oħra, għandek waħda nsemmija tal-Annunzjata li ilha li bdiet mill-1619 l-ewwel darba. Mbagħad għandna kappell oħra li ilha ma tinstema, li tibda kważi fil-bidu tal-fawwara, li ngħidula l-istazzjon ta' San Giorgio, il-Wardija ta' San Giorgio eżattament, u li qed fadal minnha jidher affarijiet żgħar ġifieri, imma nista' niddikjaralek unurilek għax post veru spiċċaw fl-għeliq tan-nies, ma xorta tfadal affarijiet żgħar li baqgħu jidhru minnha, imma l-annu. Ta' meta nbnew sa meta waqt m'għandix idea. Ih bħalissa u kif qed tintuża? Bħala jiena ifhem naħseb jiena jidilli nafa wissu jagħmlu l-festa għax dawk jagħmlu l-festa wara tal-Belt, dak f'Ġunju jew f'Lulju. F'Lulju minn għalija. U dak jagħmlu ġimgħa wara. Jagħmlu għall-Knisja tal-Madonna tal-Karmlu, jagħmlu xi ħaġa żgħira, jagħmlu kif taqbad tgħid qudiesa. Għal dawk l-inħaw jinżmorru ħafna li jisċekja xi ħaġa interessanti. L-bqija matul is-sena ma tiftaħx. Int taqbel kieku tinfetaħ hekk għall-mużew. Interessa ruħi għax għandek post bħalma hu postijiet oħra madwar ir-raħal kważi Malta kollha ovvjament. Li huma abbandonati u qas-qas u l-istorja tagħha, il-history tagħha missier-missierijietna li hu ħadem għalina biex aħna ngħixu fih. Dejjem kienu speċi minn żmien għal żmien ix-xogħol li kien għamlu huma għal żmien tagħna u għadhom sal-ġurnata tal-lum. Ġifieri l-affarijiet bħalma jenna f'xijiet, erin,
oqbra poniċi, oqbra triangoli, jam ħafna affarijiet interessanti ġifieri. U barra minn hekk għandek il-fawwara u mbagħad tibdilek fejn hemm l-istazzjon ta' San Giorgio, fejn kienu jagħmlu l-assa tad-dejma, eżempju fl-1410 sal-1411 kienu kunu żewġ persuni jew tlieta jinbidlu. Għandha storja interessanti ħafna. Ħajkolli niqafgħu llum, grazzi tal-li ġejt. Ringrazzja lilek. Nirringrazzja l-sponsors tagħna u t-tim kollu ta' Media Cast u narawkom darb oħra. Grazzi.